Kumpaniji kienu resqu l-menti b'mod uffiċjali mal-Awtorità Maltija Trasport dwar sejħiet tal-offerti li allegatament tfasslu biex intrebħu minn kumpanija Awstrijaka. Kumpanija bl-isem Swarco, rappreżentata minn negozjant George Farrugia li ngħata l-proklama brabta mal-iskandlu taż-żejt. Kien nhar il-ħadd li ġew żvelati emails li wrew li fi żmien amministrazzjoni preċedenti Farrugia kien ikun jaf ċertu informazzjoni li kienet poġġih vantaġġ biex jintrebħu tenders għal sistema ta' dwal mill-kumpanija li hu jirrappreżenta. Issa l-Malta Today irrapportat li dawk li ma rebħux is-sejħa l-offerti kienu wissew sa mill-bidunet li Swarco kienet ivvantaġġata biex rebħet il-maġġoranza tat-tenders kollha għas-sistema ta' dwal fit-toroq Maltin u Għawċin. George Farrugia saħansitra kellu vjaġġ l-Awstrija organizzat tal-uffiċjal ewlieni fih dan l-Awtorità Maltija Trasport Kenneth Spiteri. Skont korrispondenza żvelata b'emails minn Malta Today lan kien li jiġu diskussi sistemi ta' dwal f'pajjiżna. Jirriżulta li Spiteri kien iżomm lin-negozjant Farrugia informat b'kull żvilupp fl-awtorità u jissuġġerixxa lil Swarco prezzijiet li jiżgurawlhom rebħ tat-tender. L-uffiċjal Spiteri ġie sospiż il-ħadd li għadda. George Farrugia kien mitħla sew ukoll ta' Ray Staffraċ, direttur tal-Akwisti u Chief Financial Officer fih dan Transport Malta. Staffraċ kien saħansitra offra l-indirizz tal-uffiċċju tiegħu għall-użu ta' kumpanija sigrita li Farrugia kien juża biex jitrasferixxi flus mill-bejħ ta' żejt b'mod illeċtu.